Proposta elettorali oħra tinsab fi triq li titwettaq, dik li l-Gvern ser ikun qed iħeġġeġ metodi ta' kif il-kunsilli lokali jkunu jistgħu jiġu involuti aktar fil-qasam tas-saħħa. Is-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnha ma tiddependix biss fuq is-servizzi ta' kura medika. Il-fatturi soċjali, edukattivi u ta' xogħol kif ukoll l-attitudni tas-soċjetà lejn l-ikel, l-attività fiżika u l-istil ta' ħajja li ngħixu il-koll jaffettwaw saħħitna. Dan stqarru l-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia waqt seminar organizzat għall kunsilli lokali u għaqdiet mhux governattivi. Il-Ministru Farrugia qal li l-Gvern ser ikun qed jeżamina mezzi kif il-kunsilli lokali jkollhom sem dirett fil-qasam tal-kura bil-għan li jingħataw aktar servizzi ta' prevenzjoni u promozzjoni tas-saħħa fil-bereġ. L-inizjattiva għandha lan li tħeġġeġ aktar kollaborazzjoni bejn il-lokalitajiet differenti. Barra minn hekk il-kura li tingħata tkun ta' ċertu kwalità u l-pazjent ikollu aktar aċċessibilità fil-bereġ. Il-Ministru Farrugia stqarru wkoll il-Ministeru qed jaħdem sabiex il-bereġ itawlu l-ħinijiet tal-ftuħ tagħhom fil-lokalitajiet tar-Rabat, il-Kottonera u Birkirkara. Is-seminar kien indirizzat ukoll mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali José Herrera huwa qal li mis-sena d-dieħla hemm possibilità li jiżdiedu l-fondi lill-kunsilli lokali biex dawn ikunu dedikati għas-servizz ta' kura mill-bereġ. Huwa appella wkoll lill-kunsilli lokali biex kemm jista' jkun jingħaqdu bejniethom u japplikaw għal fondi tal-Unjoni Ewropea bħala reġjuni għax hekk tikber il-possibilità li jakkwistaw il-fondi. Preżenti għal dan is-seminar kien hemm sindki u kunsilliera minn diversi lokalitajiet kif ukoll rappreżentanti ta' għaqdiet mhux governattivi.